Preview. الليلة tajba ħbibti u iktar minn 48 sija wara il-logħba tal-Juventus li labu fil-Unipol Domus Arena ta' Cagliari fejn Cagliari żammew lil Juventus fid-draw ta' 2-2 forsi id-dadija tiegħi hekk kalmat xi ftit u nibda dan l-intervent tiegħi b'xi statistika li ma statistika turi il-perjodu tassew negattiv li għaddej minnu it-tim favorit tiegħi. L-iskor ta' 2-2 wara mill-ġdid li il-Juventus kapaċi jilagħbu biss jekk tista' tgħid li huma kapaċi jilagħbuha taqsima waħda, qisna kellna xi staġun mimli logħob din il-logħba fil-ġimgħa li kien ikollna. U l-uniku spunt pożittiv jekk nista' nsejjaħlu hekk f'din il-logħba kien li minn 2-2 minn tas fl-ewwel taqsima, Juventus fit-tieni taqsima anke wara l-introduzzjoni mirakoluża ta' Yildiz flimkien ma' Chiesa u Vlahovic għax il-coach li għandna iktar mħu biex jiddefendi milli attakka ma naħseb illi jekk xejn wara illi dan Yildiz kapaċi jilgħab u jagħti għall-inqas ftit ta' pjaċir lilna is-supporters Juventini li ninsabu delużi fejn bit-tim tagħna. Dak l-uniku punt li nista' ngħid pożittiv. Ir-remonta u li lab jew provera bit-tliet attakkanti jekk tista' ssejħilhom hekk. Mela jiena semmejt l-istatistika negattiva mill-aħħar 10 logħbiet, 2 rebħiet, 5 drojiet, 3 telfiet. 18 punt miġbura f'dan it-tieni round. Inna ma nirbħu away mill-21 ta' Jannar, meta kien arbaħna b'xejn ġo l-ground tal-Lecce, Via del Mare, barra minn hekk 6 logħbiet konsekuttivi ma nirbħux, ilħaqna ir-rekord ta' Del Neri. Jiġifieri dan huwa żmien li fakkarni f'dak iż-żmien ibes ħafna fejn kont nitlob lil Alla jiġri jintemm l-istaġun. Forsi issir xi tip ta' bidla. Nispera biss illi qed insemmi bidla dak il-kliem li qal Giuntoli qabel il-logħba kemm jien ma nemminx li qalu b'mod mhux ma nemminx li qalu, nemmen li qalu b'mod diplomatiku biex ma jkomplix joħroġ il-qsim li hemm intern li qal li fl-aħħar tas-season ħajpoġġi ma' Allegri biex jippjanifikaw il-staġun li ġej. Jiena lili personali ma tantx tinżilli speċjalment fid-dawl tal-fatt li llejla Ivan Zazzaroni li huwa ħabib ta' qed nara d-direttur jitħaq malli semmejtu, skużawni, imma ma nirreaġixxejx li huwa ħabib ta' Allegri kif ukoll supporter tal-Bologna qiegħed itenni wkoll li s-sena d-dieħla sfortunatament għalih it-tim favorit tiegħu ġifieri il-Bologna ħajkunu mingħajr Thiago Motta. Issa nistennew u naraw u mhux l-iskop ta' dan l-intervent tal-lejla li niddiskuti min se jkun coach mbagħad ikun hemm iż-żmien opportun. Li dispjaċini biss u li kieku kont jien qed immexxi dan it-tim indabbar rasi minn hemm. Għax jiena ħaġa ngħid da meta kellu l-plejers sewwa veru rebaħ u veru kien hemm inqas oppożizzjoni. Issa il-kwalità tat-tim hi dik li hi. Issa hawnhekk kif qal l-editorjal tal-lum ta' Tutto Sport, il-gazzetta sportiva ta' Turin, li tridu ma tridx ixxaqleb lejn il-Juventus. Mela, il-mod kif huma
Ir-responsabilità ta' Allegri għal mod kif huma ittrenjati u l-prestazzjonijiet tat-tim huma massiċċi. Jiġifieri jrid jerfa' biċċa kbira mir-responsabilità ta' dan id-diżastru li għaddejjin minnu. Imma t-tim u li hu. Jiġifieri, għandek plejers issa l-istaġun ieħor bidu ta' dan l-istaġun labu fil-Lega Pro, ġifieri ekwivalenti tas-Serja C, qabel nafuha bħala Serja C li tiġi ekwivalenti għat-tielet diviżjoni Taljana. Ġifieri daw il-kwalità, okej, tgħidli tant u tant tridu żgħażagħ u sebaħ u dan, ejwa, ma issa jew ħanissaportu jew inkella nistgħu noqogħdu ngergru. Jiġifieri biex ma nippuntax subajja biss fuq Allegri, imma nemmen li wasal iż-żmien, ringrazzja għax jiena m'iniex wieħed kontrih, imma wasal iż-żmien li nibqa' ntenni li jtir. Forsi il-bidu tal-istaġun illudjena ħafna, imma fil-verità l-istaġun mhux ħajntemm kif nixtiequ. Meta niġi għall-logħba, il-Cagliari fl-taqsima kif għedt preċedentament kienu 2-2, żewġ penalties, u dan iwassal li biex nibda bil-paġel li anke ngħid xi affarijiet li ġraw waqt il-logħba għal xeżni mhux ħadd iktar minn 5.5 fiż-żewġ penalties totalment ġie u tar in-naħa l-oħra ta' fejn jingħata il-penalty u kellu tort fit-tieni penalty li ġie ikkawżat. Gatt inti 4.5 kull meta il-Cagliari aċċeleraw in-naħa tiegħu u prattikament kien f'diffikultà enormi. Nhar il-ġimgħa il-plejer Lovumbo tal-Cagliari għamel ħerba fis-sens tal-kelma mid-difiża tagħna Juventina. Bremer li kellu logħba diżastruża oħra kien hu illi ikkawża l-ewwel penalty ma fit-tieni penalty ġie maqbuż u biex kompleta xaq is-safra li qala biex iżomm lil Show Murodov ma tenċenitu fit-tieni taqsima. Jekk ikolli nieħu l-aħjar mill-arm fid-difensuri il-Danilo inti 5.5 però still jiena fl-opinjoni tiegħi kien anke tard f'ċertu interventi. Niġi għal nofs il-ground il-weja 4.5 wara ħafna żmien bil-qiegħda taħ ċans li mill-ġdid fallih u jiena fl-opinjoni tiegħi dan l-akkwist ta' Giuntoli huwa totalment falliment u nixtieq fl-opinjoni miżera tiegħi li dal-plejer ma jibqax hemm għall-istaġun li ġej. Sostitwit minn sieħbu l-Amerikan McKennie illi għar minn weqa ma marx x'inti 5.5 imma still ma kienx tal-logħba. Ingħaddi l-ġimgħa illi McKennie mhux se jkompli mal-Juventus għax ma ftemux fuq il-kuntratt. Ifhimni jiena ħaġa ngħid McKennie neqpantenni li hekk ukoll nagħti vot inti wieħed mill-aqwa players tas-season, però li l-Juventus jiġu jiddependu fuq McKennie turi li kemm it-tejn mar lura. Filli kellna l-Pjanic, Khedira, Matuidi f'nofs il-ground. Iktar ftit qabel il-Pirlo u l-lum spiċċajna McKennie juri l-kwalità tat-tim i dik li Alcaraz fl-opinjoni tiegħi ħanteħ 5 ġieħ ċans li jibda mill-bidu fl-opinjoni tiegħi sar żball mir-referi illi da naqqas biss għax mhux billi jgħidu volontarju nemmen li kien hemm fawl illi kien hemm fawl fetaħlu wiċċu dik id-daqqa li qala u Alcaraz li qed jingħad li l-Juventus laqqas biss ħajjippruvaw iġġeddu s-self tiegħu għax kien falliment. Ma nafx naqbad ngħid fuq u dal-plejer għamel żmien imweġġa' issa naraw. Sostitwit minn Yildiz li huwa l-uniku rax ta' daw li qed naraw f'dan it-tim illi minnu mix-xut tal-elementi jew ġie l-autogol li bih ġejna draw. Għax niggarantilkom jien li Milik ta' skars li hu ma kienx jagħmlu. U dak plejer ieħor li nixtieq narah itil. Locatelli xkupa warmi 4
ma nafx jiena żbalji kardinali ma nafx. U ma nafx kif plejer jekk jista' jispira li jilgħab mat-tim ta' Gravina f'Ġunju li ġej. Minni ma nafx. Jekk dak kull livell tal-futbol Taljan. Sostitwit minn Milik għasbis ħantih vot u nirringrazzja lil Dossena tal-Kaljeri tal-Autogo għax fil-konvenzjoni ma kienx jagħmlu Milik. Rabiot 5.5, Rabiot wkoll kellu staġun ta' up and downs, mhux pas-sena l-oħra, fl-ewwel taqsima prattikament jippassiġġa. Fit-tieni taqsima kien naqra aħjar. Cambiaso li sfortunatament ħarġitlu xi logħba nixtaqt. Cambiaso li wkoll ngħid li huwa sorpriża pożittiva dan l-istaġun. Sostitwi 4 minuti mitmiem minn il-Junior li minix sena tiegħu vot. Vlahovic li kellu gow imħassar u għamel gow brillanti minn free kick. Jiena fl-opinjoni tiegħi il-free kick kien, però jien nitkellem u forsi seta' Chiesa ċena naqra il-waqa' tiegħu. Ħalli ħadd ma joqgħod jgħid għax semmejta id-daqqa ta' minn kep għal-Karazzo ma semmejx din. Jiena nitkellem u li hu plejer li skurja 4 goals minn set pieces u li sblokka wara xarejn nieqes mill-gow fil-lig. Chiesa li minn idea tiegħu ġie l-gow annullat, kif għadni kif ngħid mill-fawl tiegħu ġie l-free kick tal-ewwel gow, imma kien impreċiż u ma kienx hemm lob perfett. Allegri issa aktar minn qatt qabel l-Italja ħajkollha 5 timijiet fil-Champions League li verament kun xi deludenti jekk il-Juventus laqqas biss jiġu mal-ewwel 5. Jekk dik kull darba jrid jilgħab għadru. Ġifieri Allegri huwa stess qal li fit-tmiem l-ewwel taqsima xtaq li jbiddel il-plejers kollha u lilu nnifsu jiena nawguralu li fuq dan il-kliem anke nispiċċa dan il-video li ma jħallis lejn il-flus jagħmel kif għamel il-coach mietiku Lippi illi meta kien wasal iż-żmien li warrab, mbagħad ħalli reġa' ġie wara, warrab u it-tim għalkemm xorta ma kienx martajjeb dawk iż-żminijiet imma bil-fors kien hemm bżonn xi tip ta' ċaqliqa. Il-logħba li jmiss mija ħatħlif prattikament kontra t-tim li ġej fit-tieni post li mhux qiegħed xi waw iktar minna. Qed nitkellem fuq il-Milan, ħatkun ġo Turin nhar is-Sibt fis-sitta u jalla lina noħorġu b'riżultat li forsi finalment ngħidu wara veruhom irbagħna tim ta' statura. Għax jiena xorta nemmen li l-Milan huma aħjar minna. Issa nistennew u naraw jekk il-Bambini Rejt sa l-ġimgħa d-dieħla. Jiena intemmaw Forza Juve finu alla fine, waqfa ta' reklami u mbagħad ikomplu l-YouTuber tal-Arsenal Kersh Kembri bil-logħba ta' tim favorit tiegħu. Il-lejla tajba u saħħiet ħbieb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800
997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Kert, YouTuber ta' program Gaming Zone, fejn magħkom ħankun nitkellem u diskuti dwar il-logħba tal-bieraħ, il-logħba bej Wolves u Arsenal. Pratikament wara l-eliminazzjoni fl-UEFA Champions League u dik it-telfa ta' Aston Villa, il-bieraħ ridna risposta eminenti u kol ġifieri, kien importantissima li nirbħuha ma' Wolves il-bieraħ. Arteta ħareġ pratikament biskwadra b'saħħitha reġa' li kienu raja fil-lasta White, Saliba, Gabriel u Kivior. Tomiyasu kien iweġġa u ma kienx maqjed tal-logħba, Odegaard, Rice u Havertz reġgħet role, deeper role ta' number 6, Trossard, Jesus u Saka. Pratikament, l-logħba l-bieraħ xutejna 24 xut, ġenerajna dominanza assoluta mit-tintana. L-ewwel ħaf l-logħba tiegħi kellna fejn niskuraw tanqas 3 goals biex ma tkomplejna fit-tinaħu wkoll. Rajna Wolves li kienu ftit li perikolużi, darba biss, dak ix-xut ta' Joe Gomez li ġab sejta jebraja ħod mal-wifqa. L-unika azzjoni perikoluża li t-satej li kellhom Wolves. Il-logħba kontrollata minn bidu tal-aħħar, fl-opinjoni tiegħi wkoll difiża ġed kien strumentali fuq wara. Ma ninsewx konna ħafna xettiki fuq il-gowl ir-raja, però logħba wara logħba tjur biċċara fejn huwa number 1 issa. Is-sitt clean sheet konsekuttiva fil-logħba away, mhux ċajta l-aħwa ġifieri rekord ukoll. Kulħadd jaf kemm konna nsofru qabel goals, speċjalment away. Però l-affarijiet qed jinbidlu. Il-tim xorta su fl-opinjoni tiegħi 3 pożizzjoni oħra li huma left back, il-bira kif rajnih kemm xejn naqa' xejki. Striker ukoll kultant indumu nixxutjaw. Nitlu fil-kaxxa verament kif irridu, noħolqu wkoll, però ma nxutjawx ġieli u din irridu nbidluha, nindumu nixxutjaw. Apparti minn hekk, ukoll għandna bżonn winger, bħalissa Saka mhijiex fil-forma tiegħu tas-soltu, għandu bżonn imistrier fl-opinjoni tiegħi kif kellu Martinelli. Però nemmen li għandna bżonn winger ieħor irridu naraw u nagħmlu dan issa fis-sajf li ġej. Importanti li nsaħħu dawn il-pożizzjonijiet u mbagħad fl-opinjoni tiegħi nemmen li t-tim ħajkun komplut biex jikkompeti all out fil-ġiex ta' tsim, kemm fil-UEFA Champions League u kemm fil-League. Ovvjament ma rridux jinkissru dak li bnejna wkoll, nżommu l-players li għandna, jekk hemm dubji li ċertu players jistgħu jitilqu, nittamaw li ma jkunux ikki players li jilagħbu s-soltu, bħal Jesus u Zinchenko kemm huma l-għajdut, jkun żball jekk inneħħuhom li huma pedina importanti. Verament kultant ma jkollhomx il-logħbiet tagħhom fil-forma tas-soltu, biss però huma players kbar u jagħmlu differenza fit-tim. Ma ninsewx dawn ġiex players rebħu l-umuri mas-City, ġifieri jistgħu jgħalmu l-players tagħna iktar biex nibnu fuq dak li għamilna s-sena l-oħra. Tinħaf wara għu ta' Trossard fl-ewwel ħaf kienet logħba wara dominanti, x'logħba irdu ngħidu kellu Declan Rice nerġa' nibqgħu insostnu ruħna li dal-plejer 100 miljun kienu misruqa għalija fl-opinjoni tiegħi. Kellu logħba ħażina ma' Aston Villa, irkupra mal-Bayern u llum kien man of the match. Plejer impressjonanti ħafna plejer u
u l-imkien id-drive tiegħu il-ballun, il-mod kemm jikavra distanza li joħloq ċertu spazji jagħmel kollox dal-plejer. Kollox jikkommetti ruħu wkoll għat-tim ġifieri huwa plejer u pedina importanti fit-tim. Nistgħu ngħidu wkoll li ġejna l-ewwel post tal-issa baqa' City u Liverpool ukoll il-logħbiet tagħhom, Liverpool jilagħbu llum mal-Fulham. City labu wkoll il-bieraħ fl-FA Cup allura għandhom logħba nieqsa. Iktar kemm qed nitlu f'dan il-fażi issa tal-istaġun, dan l-istadju kollox jista' jiġri, importanti li nibqgħu nirbħu baqgħodna 5 logħbiet, kapaċi nirbħuhom kollha, mbagħad jekk il-bombin irid naraw x'jista' jiġri mill-timiet l-oħra. Però li l-ewwel post għalissa qed fidejna, imma kulħadd jaf jekk jiġu il-post jaqbżhom ġiex punti. Kollox jista' jiġri, baqa' ħafna logħob u baqa' ħafna logħbiet ukoll, tlieta li aħna. On paper nemmel tal-fixtures huma tagħna, bla dubju, aħna baqa' għandna Chelsea home nhar it-tlieta, wara Chelsea Tottenham away, u mbagħad Bournemouth home, United away u Everton home. City u Liverpool baqalhom on paper l-aħħar fixtures, però kif qed ngħidu kollox jista' jiġri u kollox jista' jkun li jifavorixxi lilna għall-aħħar logħba tal-kampjonat. Irridu nistennew u naraw issa, nkomplu nibnu, nżommu l-momentu kemm jista' jkun kif qed nagħmlu. Il-bieraħ rajna l-logħba kontrollata mill-bidu sal-aħħar, logħba li verament Wolves kif diġà qed ftit li xejn jkunu perikolużi, qatt ma dderu li ħajkunu ta' trouble, biss però għad-difiża tagħna żgur li kien jistħoqilhom u joħorġu b'unuri għal din il-logħba. Grazzi, dak kien kollox minn naħa tiegħi, ngħaddu għar-riklami. Kif niġu lura mir-riklami jidħol Karim bir-reazzjoni tiegħu tal-logħba tal-Chelsea u Manchester City is-semifinali tal-FA Cup. Grazzi u nsemmi kulħadd. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Tajb il-kulħadd, Manchester City wieħed, Chelsea xejn. Ir-riżultat giddib, ħafna giddib, ma kellhom qatt jirbħu l-Manchester City. Imma dak il-futbol. Fil-verità, performance li jiena lija tatna ħafna kuraġġ going forward. Issa vera City
kienu għajjanin wara l-erba vera, granted. Imma sara daħdu treble ġifieri m'hemm skużi. Għadni ovvjament diżappuntat xortax daħja tawna 50 għaskont ngħid xejn. Fil-fatt qabel il-logħba qed ħanuqgħod relax qed mhux nagħtik ħassa ma kif żvolġ il-logħba u tara li l-logħba kienet tagħna. Alright, forsi l-aħħar kwarta City daħlu ktar fil-logħba u kreaw il-chances imma kull mirra l-logħba jaf li tim wieħed biss kellu jirbaħ li huwa Chelsea. Bħala line-up reġa' daħal Enzo flok Mikhailo Mudryk, 4-2-3-1, Petrovic, Gusto, Chalobah, Thiago Silva, Cucurella, Enzo Caicedo, Palmer, Lamberten, Gallagher fuq il-left, Maduja jew Jackson li bilt magħha u le. Però kif bdejt nara lil Enzo għajjen ħafna, ma nafx forsi ma kienx għadu fully fit, imma as such però sa tkellem fuq tal qudiem. Mill-ewwel ġna fuqhom, jiġifieri is-City dejjem għajjenin, però anke bħala passes kienu ħsiena ħafna. U bdejna dejjem nikkreaw iċ-chances u dejjem tibda Chelsea iktar freskovja. Tinduna. Kellna ċans teħ mill-ewwel ta' Jackson ġu waħdu mal-goaler. Ma nistax nifhem jien x'jipprova jagħmel għax orra ġejt mal-goaler ma tixtiex xutja qbistu. Tista' però mbagħad xutja. Erġa' jdor tlaħquk il-plejers u mbagħad tajt pass il-Palmer kien għadu naħa l-oħra. Krejna ħafna chances li orra kellhom ċans huma fl-ewwel ħaf ta' Foden, però kien impossibbli li jagħmlu mal-byline, impossibbli. Penalti ċar, jiġifieri fit-tieni ħaf ma nistax nifhem il-VAR, raħ bil-VAR ngħidu ma kienx penalti. Li kien imma jien sa fejn fjena jekk inti qed tgħid mhux intenzjonali, ikkorreġuni qed nisbalja. Tittieħed corner. Tax xefer jżumma x'pasta żata. Issa da penalti ċar, m'hemmx debate fuqu, Grealish ideħħa reġa' kien jaf x'qed jagħmel. U ma jtieħx. Jien meta nibda nisma' nies jgħidu kontra City għax 115 charges, whatever, però meta mbagħad toqgħod tidħol fin u tara affarijiet ħafna deċiżjonijiet u ċari, ġifieri jkunu penaltis ċari u vera, favorihom dejjem. Qatt ma tara xi deċiżjoni kontrihom li tgħid kif tom penalti ta' kontrihom huma le. Però mhux ħolqod iġib ħafna skużi għax kemm darba ġiet favorina dis-sena aħna. Insomma ġiet ħafna favorina. Nista' niftakar ta' kontra United. Però jekk daw huma penaltis jew mhumiex tittihom jew ma tihomx. U f'dal każ kien penalti ċar. Ma nafx kif ma taħx. U mbagħad reġgħna fit-tieni ħaf, ġiex chances ta' Jackson, id-daqqa ta' ras ma nistax nifhem kif fallija jien. Kien iktar impossibbli tfallih. Ġifieri għax laqqas nafx ngħid għax bla kliem ħallini, il-ċans li falla sar konsistenti fiċ-ċans li jfalli. Li jiqtajt qalbi li xi darba ħajsir striker tajjeb. Bħala plejer teżraw l-kappell għax ħalija plejer tajjeb ħafna, ġennenhom id-difensuri imma fejn jidħol finishing. I'm sorry. Fis-sajf għandha tkun priorità assoluta li nġibu striker. Għax li jkun tista' kellna striker, qed ngħidilkom tħallna mal-ewwel erba' għax iċ-chances li nfallu. Da din nitkellmu fuq letteralment. Kieku kellna striker sewwa, se kieku hija ma tajnihom 4-5 easy City, sa taf xettej ta' 4-5 City. U mbagħad fit-tieni ħaf xidna ħal doku u nqalgħu Gusto u Madueke. Min qed jgħid fottewna Mudryk u Disasi, però jien għalija onestament min jitkellem hekk m'hemmx qed jgħid għax il-bniedem li fotti jien għallu laqqas il-coach missalġi għalija huwa Jackson, sfortunatament, għamel kollox tajjeb barra finishing imma jekk inti striker ħadd iġi ġudikat fuq il-gols. Daqshekk jiġifieri issa inutlu noqogħdu ngħidu li jien naqbel li mhu striker u jien ma rridu striker, imma jekk laq striker trid tagħmel dawn chances. U m'għandekx għalfejn tkun striker biċ-chances li fallaw kull plejer professjonali għandu jagħmelhom.
Mbagħad fit-tieni ħaf tal-law ġat ta' City u skurja goal lucky ukoll. Deflection u daħal. U mbagħad ovvjament ftaħ iktar wara kellna ċans l-istess ta' Chilwell. Sterling waħdu ma nafx għal ma raġuni ma tejgħolux. Tejgħolu tard mbagħad laħqu Walker. Le overall ma tista' tgħid xejn fuq il-performance. Labu bi grinta, labu għal-flok. Jiġifieri il-players kif qed naħseb nazzarda ngħid li Enzo Killar wieħed minnhom anke Palmer kien naqa' kwiet, però ovvjament kulħadd jaf li qed tipprova twaqqaf il-Palmer twaqqaf lilna, però xorta kien tajjeb. Cucurella ġobna ħafna, għandu grinta tal-jum. Jackson ukoll effetta alla volja falla kien tajjeb ħafna, imma ċans li falla u fottiera fil-verità. Madu jekk mhux ħażin ma tajjeb, issa x'bħala u anke l-coach ġifieri li hu mhux għaxxina kontrih. Ħareġ sistema li tajba kienet. He coached a team to win, mhux torti jew li tlifna. Meta lajna goal daħħal l-Sterling u Chilwell. U ftit qabel kif qed Disasi u Mudryk li maraj Mudryk ta' cross ħażin u waħdu ħalfi mhux hu kien li xi faċ li twaħħal fih għax is-soltu Mudryk u Disasi. L-scapegoats dejjem huma. Il-bija kif qed m'hemmx iktar xi ngħid għax kienet logħba li għadni ma nistax nifhem kif tlifniha. Konna l-aħjar tim. Ma għall-inqas going forward kif qed fuq issues li ħanirraġaw ħafna għax inħoss li bnaqar tokki issa striker illum. Striker għandha tkun priorità bil-fors. U m'hemmx għalfejn fil-verità Osimhen jew striker li kapaċi jiskorja. Għandu żgħar jew xafi għandu żgħar. Whatever. Striker li jiskorja. Naħseb għandha t-tim li għandu bżonn. Illum kif qed kieku striker jiskorja, illum ta' 4-5. U game over. Ma xejn l-logħba li għamana miftuħa. Fuq players kif qed tista' tinkun semmejthom kollha għax il-coach l-istess spot on illum bil-verità. Diżappuntat ħafna għax il-verità ma stennejx li ħankunu ħafna aħjar minnhom jienet li wara li ġara ħajtuna 3-4 ħajżbukaw fina. Imma m'hemmx tagħmel naraw l-qoddim. Issa immisna logħba qibsa wkoll nhar it-tlieta away mal-Arsenal. Ovvjament issa ċans li nitlu Europa League bl-FA Cup spiċċa xeqlajna u nippruvaw ġello bit ibsin Arsenal l-away, Aston Villa l-away, Tottenham home, West Ham home. U ma logħbiet jibsin ħafna, però nemmen jiena kapaċi nifhom qartejn minnhom. L-istess Arsenal away mhux qed immur daqshekk konfidenza, però wara li rajt illum ma nafx għaliex għandna mmorru hemm nibżgħu. Vera fuq logħba waħda, però meta narek nibda ngħid li materjal hemm, ġast naqar tokki u kif qed dak l-striker. Però hija m'hemmx ħafna xi tgħid għax il-logħba kienet tagħna u bħal ħafna dis-sena tlifniha, però s-soltu jfattija l-coach. Imma llum il-verità nsistu ħalfih. Illum Jackson fattija. Għax il-bejja City m'għamlu xejn barra minnhom. Anzi, bdew jiżbaljaw ħafna. Forsi vera min jgħid li l-esperjenza rebħet li vera għax kbir li jkun ħażin u bl-Ingliż jgħidu they get the job done u vera ġara. U hemm ħafna wkoll li jgħidu fuq Jackson għax Drogba fil-bidu kien hekk ismani. Loris ma tista' tqabbel Jackson ma' Drogba waħda. Passa sena kbira u għad disrispett għall attakant li qatt kellna. U di irid jifhmu għan-nies, m'hemmx tifhem bażika ħafna ħaġa. Jackson tal-finishing perdem ħafna. Jenny Rolling Stones la kan Gil Diaz qas qablu kaptu. Jiġri b'saħħtu, technical link-up play. Imma faithful finishing mhuwiex tajjeb. Tiri naċċettaw, issa tgħiduli jaf tiġi sena dira tgħid kemm iskorja jalla, jekk nixtieq nibla klimi. Imma jiena sax mhux ngħiru jien nara kemm jien nara l-futbol. Striker jorik il-finisher. Jorik. Issa Jackson tgħidni
li huwa plejer tajjeb ħafna, però mhux dak il-plejer li qudiem il-lassa tista' tafdaħ, anke l-ewwel ċans. Waħdek mal-goaler għandek ħin kemm trid. Mela hemmhekk m'għandux id-deċiżjoni tiegħu m'għandux moħħ ta' striker li jidħol fin-nar biex jiskorja. Għalmenu jgħidu s'issa ħalli għax il-futur ma naqrax, però jindemmen li qatt ma jkun finisher tajjeb. Jalla jiżbaljat, għax ovvjament jiena minni ġalla, imma jiena nemmen li għalma l-linja tajjeb winger u striker jew għall-inqas mit-tnejn quddiem. Però mhux gol mainman, ma narax li hu kapaċi jkun striker. Issa jiena almenu naħsebha. Jien nagħti qiegħda kollu, m'hemmx iktar xi tgħid. Għax ovvjament minix ferħan bir-riżultat, però bil-performance ma tista' tgħid xejn. Sara wallu bali biss Arsenal away nhar it-tlieta. Nfakkarkom li dan il-video ħajkun fuq YouTube, bħal dejjem fuq YouTube channel tagħna. Nixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna il-Catalan Game Breaker Space sur The Barber Room u l-programm li jmiss nhar it-tnejn Big Zone fit-8:30 ħetkellem Brady fuq Manchester United kontra Coventry, semifinali l-oħra tal-FA Cup, u Jolie Grishti fuq Fulham kontra Liverpool. Nsermilkom l-lejl tajjeb.